Fil-programm ta' Andrew Azzopardi fuq Campus FM, id-deputat nazzjonalista Grazzjella Tart Previ minflok irtirat id-domanda parlamentari fuq ħaddiema mawċin fis-settur pubbliku li skont jaħdmu biss sal-10 ta' filgħodu ippruvat tiġġustifika. Fost l-oħrajn iġabet l-iskuża li qabilha anke l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma kien qal fomelija lil ħaddiema mawċin fis-settur pubbliku jiskartaw. Minn barra Tart Previ qalet li meta xi ħadd jitlob investigazzjoni dik it-talba m'għandix tiġi spind li hija ħaġa ħażina. Saħansitra d-deputata nazzjonalista sostniet li investigazzjoni hija għodda pożittiva. Iġifieri din il-ħaġa li noħduha b'mod negattiv hija għax anzi xi kultant hija għodda pożittiva. Dan fil-waqt li kompli tissostni li hemm prattiġi f'Għawdex li jippermettu dan l-abbuż. Intant qalet li l-Prim Ministru spiċċa għadu ma weġibiex għad-domanda tagħha. Ma weġibniex ma għandekx tweġiba. L-istess. Però fid-weġiba l-mistoqsija parlamentari ta' Tart Previ, il-Prim Ministru qal li hu ironiku għall-aħħar li fl-istess ħin l-oppożizzjoni għal ġiet kap minn Għawdex issa spiċċat tattakka lil ħaddiem mawċin fis-servizz pubbliku. Fakkar kif dan il-gvern bil-kontra tal-oppożizzjoni jemmen bil-fatti fil-ħaddiema tas-servizz pubbliku. Waqt l-istess programm id-deputat laburista Ramona Tart saħqet li għax l-isqof għal xi ħaġa fomelija dan m'għandux jiġi użat għal skopijiet partiġjani. Dan fil-waqt li ma nistgħux nibqgħu nitfgħu n-nies fi stereotipi għax huma mawċin jiskartaw ix-xogħol. L-avukat Ramona Tart irrimarkat ukoll li din kienet kritika ġusta għal dak li saqsit Previ u minflok toqgħod issostni li ħassita attakkata Tart Previ u l-Partit Nazzjonalista għandhom jieqfu minn dawn l-attakki personali.